Merħba għal din l-edizzjoni l-wiri annwali tal-aqda ta' Trobija tal-Ħut illi għal ħames sena qed tinżamm hawnhekk ġewwa l-Isptar Monte Karmeli. Din is-sena ftit iqsar mis-soltu peress illi se tinżamm bejn is-Sibt 17 ta' Settembru sal-Erba 21 ta' Settembru. Mis-Sibt sal-Erba peress li l-Erba se tkun festa pubblika kif intom tafu. Il-ħinijiet tal-ftuħ se jkun is-Sibt u l-Ħadd u l-Erba se niftħu mid-9 ta' filgħodu sad-9 ta' flgħaxija u 2 u 3 niftħu mill-Erba ta' Wrof Sinar sad-9. Bħal snin oħra hawnhekk se nerġgħu naraw mal-250 akwarium, 250 tank bi speċi differenti ta' ħut kif tistgħu taraw mill-filmat li aħna ġbidna. Ħut ivarja kemm fid-daqs, kulur u anke minn fejn ikun ġej minn madwar id-dinja. Għandna ħut mill-liċken kważi 10 mm, 10 mm kollox, u ħut kbar kif tista' taraw li anke jikber sa 40-50 cm. Għandna kwalità ta' ħut ġejjin mid-dinja kollha mill-5 kontinenti, dak li huma cold water, dawk li huma iktar tropical, goldfish, għandna set goldfish sabiħ dis-sena ħafna, u tankijiet tal-community kif issa tarawna hawnhekk il quddiem u anke warajja li jkunu armati bi pjanti, aċċessorji, ġebel, ecc. Il-wirja hija interessanti kemm għall-kbar u kemm għaż-żgħar, għalhekk nistiednu il-familja kollha illi tiġi magħna hawnhekk bit-tfal ukoll. Barra l-ħut se jkollna wkoll xi esebituri oħra illi anke m'għandhomx x'jaqsmu mal-linja tagħna. Inħallikom però bis-sorpriża ħalli mbagħad tiġu hawnhekk u taraw x'għandna preparat għalikom. Nixtieq nfakkar ukoll illi mal-biljetti ta' dħul inkom tiġu biċ-ċans li terbħu uħud mill-premijiet illi ġew mogħtija lilna minn diversi ħwienet madwar Malta u Għawdex, premijiet li għandhom x'jaqsmu wkoll ma' din l-esebizzjoni ħut tropikali. Mela nistidnukom billi tkunu magħna hawnhekk ġewwa Mount Carmel bejn is-Sibt 17 ta' Settembru sal-Erba 21 ta' Settembru. Thank you.